L-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tas-Sibt saru f'35 lokalità. Il-Partit Laburista kiseb maġġoranza ta' voti fl-ewwel att f'21 lokalità kontra l-14 tal-Partit Nazzjonalista. Għal dak li huwa persentaġġ ta' voti fl-ewwel att, il-Partit Laburista kiseb 56% kontra 42% tal-Partit Nazzjonalista. Dan ifisser li fuq l-aħħar elezzjonijiet li saru f'dawn l-istess lokalitajiet, il-Partit Laburista żied l-appoġġ b'6% waqt li l-Partit Nazzjonalista naqqas il-voti b'5%. Żgur li spikkaw fl-elezzjonijiet ta' nhar is-Sibt ir-riżultati f'San Pawl il-Baħar, f'Ħalsafi u fil-Qala. Dawn il-lokalitajiet kellhom dejjem tmexxija minn kunsilli lokali b'maġġoranzi nazzjonalisti. Madankollu l-affarijiet inbidlu wara nhar is-Sibt għaliex l-elettori f'dawn it-tliet lokalitajiet għażlu illi jagħtu maġġoranza ta' voti lill-Partit Laburista. F'San Pawl il-Baħar il-Partit Laburista żied il-voti fuq l-aħħar elezzjoni f'din il-lokalità b'14%. F'Ħalsafi iż-żieda kienet ta' 8%, waqt li fil-Qala il-Partit Laburista żied il-voti b'11%. Il-Partit Laburista żied il-voti f'31 lokalità fejn saru l-elezzjonijiet nhar is-Sibt. Iż-żiediet kienu rreġistrati kemm fejn il-Partit Laburista kien f'maġġoranza u wkoll fejn kien f'minoranza. Fattur ieħor li spikka fir-riżultat tas-Sibt kien is-suċċessi li kisbu numru ta' kandidati żgħażagħ illi jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista. 5 minn dawn saħansitra kienu eletti sindki tal-lokalitajiet tagħhom.